Fall abbandonata għal b'numru kbir ta' residenzi u djar tan-nies, pulizija u uffiċjali mit-taqsima tal-bomb disposal wettqu tfittxija għal splussivi wara li aktar kmieni ġew arrestati 4 persuni b'konnessjoni mal-bomba li tpoġġiet taħt karozza fil-Fgura fl-4 ta' Jannar li għadda. Bomba li ma kienx ħadet. L-4 persuni ġew arrestati fall abbandonata u mimlija affarijiet għar-rimi u għall-iskrep bis-swit Triq Ardalam, propju ftit l-isfel mid-daħla ta' Ardalam. Il-bomba kienet instabet taħt karozza ta' tip Mitsubishi fi triq Sant'Antnin il-Fgura, karozza proprjetà ta' ċertu Mario Scicluna mis-Sanna Tawdex li jgħix f'din it-triq, raġel involut fin-negozju tal-karozzi. Fi stqarrija l-pulizija qalet illi arrestat l-4 persuni, 3 minn Birzebbuġa u 1 mix-Xajra wara operazzjoni bl-għajnuna tas-servizzi tas-sigurtà u tal-Forzi Armati ta' Malta. Matul il-ġurnata komplew isiru tfittxijiet fiż-żona ta' Birzebbuġa u l-Qajjenza anke permezz ta' helikopter li baqa' jittajjar biex jissorvelja ż-żona. Bil-pulizija jgħidu wkoll li kien hemm tfittxijiet oħra għaddejjin f'diversi postijiet relatati. Fl-għalqa li fiha ġew arrestati l-4 persuni kien hemm ammont kbir ta' pulizija illi ma ħallewx lin-nies jersqu viċin minħabba suspetti u possibilità ta' xi splussivi. Kien hemm ukoll membri mill-Forzi Armati ta' Malta uħud lebsin il-balaklava biex jipproteġu l-identità tagħhom. Meta l-bomba ma kienx ħadet fl-4 ta' Jannar li għadda, il-pulizija kienu ssejħu fuq il-post wara ħoss li kien ġie minn taħt il-karozza u qajjem suspett. Sa dan it-tant waqt l-investigazzjonijiet tal-pulizija għadhom għaddejjin, il-pulizija qalu wkoll li l-maġistrat tal-inkjesta inżammet informata bl-iżviluppi kollha. Issa jmiss li dawn l-4 persuni kollha irġiel jiġu interrogati fid-depo tal-pulizija biex fi żmien 48 siegħa jitresqu l-qorti jekk jinstab illi hemm biżżejjed evidenza kontrihom. Sa dan it-tant f'post fuq Facebook id-deputat Therese Comodini Kakija qalet illi rċevit telefonata minn ġurnalist fejn ġiet informata li wieħed minn dawk arrestati jista' jkun huwa. Fil-post tagħha Comodini Kakija qalet li jkun korrett jekk tinforma lil pubbliku illi hi ilha ma tkellem jew tikkomunika ma' dan huwa għal numru ta' snin. Numru ta' persuni fil-familja tiegħi u oħrajn jistgħu jikkonfermaw li l-ħija ilni ma nkellmu għal dawn l-aħħar snin, żiedet tajt. Therese Comodini Kakija qalet illi bħal kull familja oħra anke fil-familja tagħha hemm kwistjonijiet ta' nuqqas taqbil u kien appuntu nuqqas taqbil magħha f'kwistjoni ta' natura personali illi wassal biex numru ta' snin ilu waqfet kull tip ta' komunikazzjoni li kellha magħha.